Se jsiru b'1 miljun euro fi proġetti u inizjattivi mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Rurali taħt il-programm LEADER. Permezz ta' dawn il-fondi se jiġu mwettqa 19 il-proġett li se jgħinu fl-iżvilupp tal-irħula. Se jibbenefikaw 10 kunsilli lokali, diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi u intrapriżi żaru medji. Is-sejħiet saru tul ix-xhur li għaddew u qed jiġu mħaddma mill-gruppi azzjoni lokali. Issa tlesta l-proċess ħieħ tal-għażla. L-aktar entità li se tibbenefika minn fondi hija l-Assoċjazzjoni Ewċija għat-Turiżmu b'154,000 euro allokati biex Għawdex tkun promossa aħjar. 121,000 euro ġew allokati għat-tisbieħ tal-Pjazza tan-Nadur u 104,000 euro għall-itranġar tal-bankini fiż-Żebbuġ. Proġetti oħra jinvolvu tfal bħal proġetti li jieħdu tfal fl-irtsitset u proġetti li jġelu tfal jintebħu bil-bżonn tal-ħarsien tal-ambjent. Hemm imbagħad proġetti li jħarsu tradizzjonijiet bħal banet u attivitajiet imtella minn gruppi folkloristiċi. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin ser tingħata aktar gwida dwar il-gruppi azzjoni lokali. Jeżistu 3 minn dawn il-gruppi ta' Xlokk, Majistral u Għawdex. Ibbażati fuq il-prinċipju tal-programm LEADER, dawn il-gruppi jikkonsultaw mas-soċjetà kollha fit-territorji u jħejju l-istrateġija ta' x'azzjonijiet għandhom jittieħdu taħt il-programm finanzjarju l-ġdid. Il-fond tal-programm LEADER għas-snin 2014-2020 se jlaħħaq is-7 miljun euro, żieda ta' 3 miljun euro fuq il-perjodu preċedenti.